هذيني وقصود يا رايتا سألوا للبلوم أما دان كيف داك المستيرو البوليسيا داك نستأسر الفئتك بي داك المسخوط دبل خرب لي يبه سبك تعمل إذا هاجرون وقال لي هبني اوه هلك من المهبة ماذا كيفك تجي في يوم هبا لا لا ما يفش داك عندي 20 سنة تا ورا ورا داك الحديد يعجبك شي دير لك ها بسكوتين يفعل الحمين نحيطو احنا المالتين وش Allora, c'è Camilla del highlight fuori, al bar. Vieni qua al pendevo, Beto. Ti state a contarmi, anche il sorriso, ti già contano l'unico dal conservatrice? Il bar che altri sapeva, Metti a tirare tanti e gli smetti, state già, metti la tanti. Passeo, con te resta, a te maraite. Viene a sai le loaf, ci vedete, ma per smin, conta me la tua suggeritura, col. Suggeritura, sì, con? Għax għabef li moddi kienu il-fares u drammi kien ikollhom is-suġġeritur. Għal-istatturi ma kienu xietalmu l-partijiet tagħhom blamment, allura kienu kellhom dan ar-raġel ġina s-suġġiera
U kien ikollu bħal tindek biex sintendi ma jidirx, u dak kien ikollu l-iskript allura u jgħidu l-atturi x'għandhom jgħidu, u nkella jfakkarhom x'għandhom jgħidu għax huma jistudjaw għaliex ftit kiex. Ej, bostat niftakar, ġeli rajta dik il-kaxxa fuq il-pal, imma ma kontx ma jgħidulu hekk. Inti ġieli rexxtajt imma? Kifat li kant is-sorijiet, u mbagħad dejna nirreċtaw anke l-iskola sekondarja jiena dejjem kont nuħu sem. U darba ħadd sem ukoll f'konkors u konna tellajna play il-Manuel. Għandek li xi ħadd fil-familja li kien jirreċta? In-nanna darba qalt li l-nannu kien jirreċta ma tal-każin. Daw kellhom teatru fis-sef tex kemm kienu jagħmlu reċti. Mela minn hemm ġejja l-ħajra tiegħek għall-pal. L-arti tal-pal tikċerta soddisfazzjoni. Jien xewqa waħda bissan di surnawdi. U xini? Li nitlaq minnaw ummu l-Amerika, forsi nsib futur aħjar, għax hawnhekk m'għandix ċans. Mhux faċli biex tidħol fiċ-ċirku tal-artisti, se tarfu jkollok min jgħinek biex innexxilek. Veru, mak ma tipprovax ma tistax tajtux. Eh, niftakar xi ħaġa. Għax dan l-aħħar kwa qed nitkellem u wieħed ħabib tiegħi, ċertu Manuel Ċanta. U dan qalli li għandu ħatnu għex nofs ħajtu l-Amerika. U ġej Malta issa minn Hollywood. Tassew! Ora kif tagħmel sirnaw di tawla qani miegħu! Ħalli f'idejja nagħmellek mill-aħjar sew. Mill-anġel. Hello! Ah, noħt! Iva, issa għadhom kif waslu? Ngħidlek issew Bobby tela jistrih ftit għax kien għajjien. Ser nagħmlu għal-għada mela Joyce. Għalija tajjeb. Jekk niltaqgħu fil-għaxra tajjeb għalik. Tajjeb mela. Niltaqgħu qudiem San Gejtanu. Nittama li għadha nkun aħjar. U dieħ ta' ras għandi. Anke jekk indawwar ftit ras ukoll inħossni qed nistordi. Narak għadha mela. Ciao. Tixtrijaw kieku, flus irrit ikollok. Ma naħsibx li għandek problema inti bil-flus. Kemm hawn min wara minna. Veru jew le? U aħna mhux dejjem ingorru, ikollok kemm ikollok, qatt mu biżejjed. Dak veru kieku. Edward kif inhu bħalissa? Issa mhux ħażin, dak il-pinoli taħ it-tabib għamlulu ħafna ġid. Kif inhu Bobby? Dak tajjeb kieku, qisu l-jum Alla jbierku. Kemm sajdu mgħu? Xahrejn qal, ra ħafna progress u oġbitu Malta. U progress sar żgur. Isma' Deli. Bliema l-aħjar ħin niġġu narawh. Dak m'għandux ħin, l-aħjar ċemplulu ħin u għamlu appuntament miegħu. Trix imorru naħħal oħra ħalli forsi nqiegħda. Iva. Ara Manuel, dan l-aħħar ħsibt ħafna dwarek. Tassew? Għandek kun xi ħaġa? Dak ħadnek tal-Amerika, dak kien ġi? Tażgur li ġi, u tiġajlu xi 15 inti kont ħabib tiegħux. Mela x'inhu? Jiena u konna ħbib sewwa. Kif inhu tajjeb? Tajjeb. Għandi bżonn narah. Fejn qed ikun? Isma' ieħor, mela dak toħod mu kopja. Biss jekk tittarah, mhux sal-każin tisfel. Jien se tattant hekk narah, u ngħidu li titkellmu. Tajjeb wisq. Issa ħankalbek fuq xi ħaġa oħra. Ħajdej, x'inha? Darba minnhom konna qegħdin nitkellmu fuq dik il-villa li kellek San Pawl il-Baħar. Tiftakar għalima? Ej, viva, żgulli niftakar. Jaqgħu, ħajjar talija? Mhux għalija, imma dalbeħ. Laqas naf ngħidlek sewwa ta'. Tik kont għaddejta lis-sur Bonanno. U qed jagħmel minn issa. Imma allura nistabbur inkellmu x'imkien dan is-sur Bonanno. Mela le? Dak l-uffiċċju tiegħu qiegħed il-ħamru. Wara l-Knisja, jiena petada għandi mmur semmi, u nistaqsija. Jekk fil-każ, inċempilni. Proset, Manuel, fuq din ħaqqek bela kafe. Allur inti, x'kemm ilek nieqes minn Malta? Kelli 18 dak iż-żmien jien. Issilu naqra. Inkont rab dak iż-żmien ta' minn Malta.
Allora, rajt għan bidlet Malta, ek. Sal-progress. Da zgur. Ġ-differenza minn Malta li nafjen. Manuel, enti ta' fan Sandra. Sandra? Sandra? Jew it-tifla ta' Nicole il-barbier? Roset, dikki kolla kemmi. Taftejt li x-sar minna. Lil-dik niftakrek toħroġ magħha. Dik kienet ħobni lili. Ika, anka wara l-żewġ ta' għajt nintaqa' magħha kont jien. Mitlufa kienet warajja. Taftajt li sar minna. Dik ħajjit għan bidlet bħallel minnar ta'. Issa komplej li mxu morru mal-ħajt li ħarġi għax-xemx. Awa ħjar, awa wiktar del. X'kont qed tajt lek id-diskors l-ewwel? Dik żewġa reba is-Super 5. Super 5 x'iku? Ħallotlu hekk. Ngħidlek ta' kien rebaħ somma fenomenali. Ej saħej. Għandha tfal? Għandha tnejn. Tifel ta' xi 12-13 sena u ta' tifla ta' 10 snin. Tassew. X'kemm qed lil għandu żmien tifel? 13, ma nafsi, ma mux jizzed minn hekk żgur. Taf xejn fejn toqgħod illum? San Paolo tat-Taġġa. Għandha villa tgħix kemm isha biha. Favur irid minn għandek. Aj. Toħodni u turini fejn toqgħod. Dik ħaġa żgħira. Meta nistgħu morru? Tiċ immorru issa. Il-ftejla sħuna tajba kif jgħidu. Walla ma ġiex issa Ġorġ jidher illi. Mhuwiex ġej, frikas għandi l-karozza u morru tiegħi. Morru? Tlaqna. Dik il-villara, dik temmek. Sabiħa, tassew sabiħa. Mid-dera hemm xi ħaġa għax il-gejt miftuħ. Mistennew ftit forsi naraw ħerġa Sandra. Mistennew. Lanqas rid nemmen il-lajnejja ngħidlek issew. Mela x'rajt waħda li. Rajt lil Bobby la tkun taf. X'Bobby hu? Ara x'Bobby hu, l-eks raġel toħtok. Tassew. U fejn rajtu? Urak. Rajtu l-belt kien ma' raġel ieħor. Lili ma naħsibx li rani, għax kien wali jenat jitkellmu. Dak x'reġa ġie għamellaw? Dak u jafu, ġie xaloħtok biex uħodha miegħu l-Amerika. Inti titmella jew? Aqtali kurzita. Għadu qawwi. Jien l-istess rajtu, lanqas inbidel xejn. Mela mhux bħali għax inħossni mort lura f'saħħti. L-irġiel mhux bħalna ta' jiġu jaqgħu omhom minn kollox. Le mhux kollha xorta ta'. Jiena bon ngħid għalija jirrispettani ħafna. Laqas nilħaq ngħidu li għandi bżonn xi ħaġa li ma jmurx jiġibili. U alla ħares kollha l-istess, taħseb li m'hawnx nisa li jinkwetaw li żwieġhom. Fid-dinja ssib minn kollox. Issa ħallina minn dan. Tix tiġi miegħi sant il-hairdresser forsi tagħmilli appuntament. Qabad tajjeb, ħareġi miegħek ħa nara nagħmel xi appuntament jiena wkoll. Allora, Bob, kif inti? Ġejt għal-kollox jew hawn?
ġejta għal-kollok, ġejta għal-kollok. Allora, kif inti għandu? Jiena m'għandux. X'kont sejt? Nintaqgħu l-lejla x'għandu bżonn, kemm hemm? U fejn trid nintaqgħu? Jew id-dar tiegħi jew nkella hekk il-pjazza nieħdu kafe? Tajjeb. U x'kien nintaqgħu? Għax is-sitta ta' filgħaxija, tajjeb? Fis-sitta hemm inkun. Fejn dik il-gabbana hawn? Bira fuq il-mobile wetni li kellek tajbi dwar il-laqa li kellek Mastur Nawdi. Iva vera, wasset għajna raw ħanajdi. Dak il-bira kontena fil-pjazza li passiġġa. Korrejt Mastur Nawdi u offri li drink minn bar viċin. Dak tal-kantuniera jaqgħu. Iva dak kollu kemmu. Insomma, u taf kif jien qatt nkellmu fuq il-palk u kemm inħobb lir-reġ tawek. U kelma ġib il-oħra qalli li anke hu mitla tal-palk. U fil-pront ftakar fiħed, jgħu kem ġimalta issa minn Hollywood. U x-tipretendix taħseb, xtaftu bil-kelma u għatlu biex laqqani miegħu. U x'għamel laqqak miegħu? Qatt le, imma jlaqqani miegħu ta'. Ser tgħidlu biex jieħdok miegħek Hollywood seli. Kieku joffrili naħtfu fil-kelma? Le. U b'kitx tagħmel titilqu jew tgħidlu biex jiġi miegħek? U sa jinnaf? Għaz bessib dwarkit, kirrit jieġi miħaj, imma dak ma tant joġbu ta' da' xogħol, ara jiena il-palk jiġi l-ewwel u qabel kollox. Jien naħseb anke l-mammi tasal biex tinsa jekk ikollok xi okkażjoni tajba xi tgħid seli. Il-mammi tiegħi taf biżejjed kemm inħobbu da' xogħol u żgur mista tħassalli. U x'jagħmel dan raġel f'Hollywood għalhekk? Le, ma qalix, u jiena qsejtu bleċed dwar tlaqbodni dak il-ħin. Mura rak sejra l-Amerika, toħodni miegħek kieku. Jiet kont tiġi ejja, ma ngħidlekx lejn. Mura rana l-Amerika. Naħseb tajt, dan xi li jgħid li hum. Dan ħan qed ma tfajla. L-ġmiel tagħha ja ħanek. Sali jisom. U dinha dilettanta tad-dramma, biex tagħtu skola ħafna drabi u dana. U anki kalla xie partijiet il-manwa l-uħu, ġifiri da. U jina t-tela għandi għabu t-tiħaj, jina t-tela għadu kem ġi minn Hollywood, t-tela, u di ma li għat t-tela jew, f-kredi f-da. Għat li għat li mela l-għani miju, u jina ek ħajat, x-taħseb. Nen ta' għamat fajla sabiħa, għat ma għandek t-telfu dan il-ċansu. Ara, meta t-tritajt li, u nen ta' għaw. Mela, ħana jessanam. Għanċampilla waħd issa nagħmlu appuntament tajjeb. Fidek. Hello, all right. Antoine jiena. Ħajdak qiegħed ħdej dak ir-raġel li semmejt qed jiena, dak li jiġi minn Hollywood, Bobby. Kellimtu dwari? Irid jiltaqa' miegħi? Famous! Fej qegħdin intom? Qegħdin Piazza Fratello, magħhom, fejn? Nistennejk. Oh, iva, bil-karozza mhux malajn iġi. Alright, ġejja, ġejja. Grazzi għal Assessur Nawdi. Ciao, ciao, grazzi. Ġejja ta, għax din affissata, eh? U ħelwa, eh? Fissata. Mhux bok żgur. Ma lajba sal? Ma konċ il-bot, l-insida konċ. Għara, dan u għal ħabib li kellim dekwaru, Bobby Butch. Li pieti sal. Hello. Senġi, għara? Soft drink, please. Antoine, kellim dekwarek, fuq il-drama, għek. Allora, x'tixtieq?
Sanajra kif inħossa, nishtiq nitlaq minn Malta u mmorniex l-Amerika forsi nibda ħajja artistika? Għaliex qed titħaq? Taqsik diffiċli? Faċli mhijiex, let's say it. Mbagħad meta bniedem akkun barranija, kun iktar ħard. Imma Antwan qal li inti taħdem f'Hollywood, veru? Ekku, u jien b'xi mod inkun nista' ngħinek. Dejjem tajjeb li jkollok xi ħadd li kun tafu, mhux hekk? U żgur ukoll, di xorti kbira li hija ltqajt miegħek permezz ta' Antwan. Skużaw nifsid dal-waqt inkun magħkom. Dak x'taħu, kif tagħmel? Ara Bobby, fejn kont? Ma rajtekx. Kont qed nieħu kafè ma' wieħed. Biex irajtek għaddejja, tlaqtu hemm u ġejt niġri warajk jien. Da meta ġejt lura? Issa, ġej li għaxar tiegħi. Ma kontx naf fih naqbad insibek. Fejn sejra? Semmu nant il-hairdresser għax għandi appuntament. Ġa qiegħda tard. Tien il-number u bad inċempillek. 9984 3745. Meta trid ċempill. Ħadd gost li rajtek Bob. Ħallejt. Dawni, nitla pofologija li ħallejtkom hekk, imma rajt bniedem u kelli bżonn ninkellmu. Ma ġara xejn dawn affarijiet li jiġru. Allura, għax ġellek minn sali Bob? Ma fiex il-maqdar, ħelwa mmens. It-triq li għażlet hi, jiena qrajb sa. Imma jien lest li ngħinha. U tasal, tasal żgur. Mal-familjari tiegħek kif int? Kontenti li jaraw ġeja l-Amerika. Il-ġenituri tijak, ħajjin. Siri mejjet, u għommi taħf biex xewqa li għandi. Laħja li taħmel, lest il-passaport u l-viza biex nsibu għu fidejna meta għorna bżonnom. Ent kem ħaddu ma? Jien propjament għal xaħrejn ġejt, missa naraw. Ara, issa ħani lekx namlu, tini il-number tal-mobile tijak biex nkun nista nikkuntat jak. Dejjem jekk inti tritu. Mela le, ħanajdu le. 79008452. Dik ħagġen l-liri, ma jdu mux ma jtallawni għal fuq, ħanajlek. Għalla xin jtamell le. Trid bil-fors titlaq minn Malta, tmur l-Amerika biex s-serat riċi, toħax boħdin. Ma dik minn den, tħob t-reċ ta' kien. T-reċ ta' mod. U di li t-t-sifer ma t-istax t-nżillin. Għalt li l-għawa ma wieħed, għadu ġej minn Hollywood. U da, u għedha li sajjena. Tajba u kol di. Ħaġa wahda najd li kien. Il-dak u għodlu attent, ta' f'dax. Xinna għodlu attent kif? Ma x-xista jgħamilla najt jien. Jemmet lekx li da sajjamilla xa ħaġa, imma xorta t-t-zomma jnek fuq. Da kiva, jien sissa d-nima nafux, imma l-ewwel darba tmur tiltaqa' miegħu, jien imur magħha. Jekk tħallik kollha sew. Ħażin jaqtel jekk mur tiltaqa' miegħu ma tgħidlix, hon għan il-wiewla bħal ta' beċċun. Ix kompli bid-delizzjoni għandha, imma ħej, ta' sikwet qed ikollha xi tgħid ma kejt imħabba fejn. U din il-ħaġa li qed tinkwetani. Ħażin, ma jekk jibdew l-argumenti minn issa? Kit, ma jistax jifhimha li se li tħobda sek fil-park. Imma allura jkollok tgħid li dawn it-tnejn mhumiex maqtugħin għal xulxin. Imma jgħid tgħid li tħobbu ħafna. Ma nafx jiena, imma kieku tħobbu tassew, ma tipprovax tmur għal għajnu. Ma nafx kif qatt mastaqsija, tħobbx lilu l-iżjed jew il-park. Ma nafx, jien ma nkunx maħomux. Xi sħana qed tagħmilux. Irtitni Marija.
kontu fjo, kif aħna ħe? Xej min tajba biex inajdlek? Xġara għalek u biex inajdlek bieċa kjidere mħawwat? U għandi l-inkwit ma beni, u t-tifla xej ma t-tifla? Ħażin, ma beni dejjem irranġajt bċi mod jew ieħor, għal-art tat-tifla, x'għandha Anġel? Għandha ħajta deni u ma tittaddilha b'xejn. Flaxija jiżdidilha d-deni? Le l-istess jibqa', din mistoqsija tabibha mill-ilu wkoll. Inti x ma toħodix tal-isptar forsi jagħmlula xi testijiet? Dak għamlet erba' tiegħi hemm, tgħix kemm għamlula testijiet, imma ma sabux minn fejn hu ġej id-deni. Kurjuża hux, taf li qatt ma smajt każ bħal dan. Allura Anġel fis-sotta qiegħda. Le dik il-kurjuża tkun bid-deni u ma tkunx mitluqa fuq hekk li xi ngħid ma beni. Qiegħed imur erba' tiegħi m'għawdex u jien ngħidlu le, ma rridx noħod tifla ħdej il-baħar meta ma tiflaħx. Għandek raġun, dan l-irġiel kultant vera ma jirraġunawx. Da żgur mhux bintu, kieku ma jagħmilx hekk. Mis-sera sar minnu dak? Dak kien mit xokk elettriku ma kont smajt. Dak iż-żmien kont għandi ma nafekx fjow. Dak id-destin tiegħi xi tittamel. Allura ġejt ix-ximinaw? Le ġejt tant it-tabib ma xi poġġijaw. Ej ħanimxi biċċa miegħek trid. Sandra, kifin? Fejn hija dak bħalissa? Ta' x'biex? Naffej, għandek x'tagħmel? Le, kelli qaddija, hemm issa lesta. Ħalissa qed nammira Eliott li hawn hawnhekk. Ejja, inkun qed nistennikaw ħnejn il-bastiment restorant. Ma tafx inhu? Ejja bil-ħaqqa x'insejt inti kont nieqes minn Malta hu. Ejja, jekk tistaqsija għalih kulħadd jgħidlek fejn hija. Mela nistennik. Okej, Bob. Okej. Allura x'reġa' ġabek Malta? Ġej tal-vakanzi. Xtaqt nara naqal ommi wkollu. Taf inti kibret illum. U għandi xi qadi nagħmlu wkoll. Inti kif inti? Jiena tajba kieku. Taf li kelli tifla? Tassew. Kemm għandha żmien? Għad tarbija? Tarbija? Għandek raġun tifhem hekk le issa għandha xahar snin. Inti kemm ilek li ġejt l-aħħar? Issa ilu 15-il sena. Inti ma tantx tista' tinsija żjara meta kont ġejt jiena. Ibni kif inhu? X'kont semmejtu? Richard. Tassew? Dak it-tieni isem tiegħi. Għalhekk semmejtu hekk. Lil John tiegħi qatt ma wrejtu b'danu għal min semmejtu. Taf kemm qed isir jixbek Bob. Kif ħanagħmel ħa naraħ? Għajdli meta tkun tista' u nagħmlu appuntament. Imma ara ma toħroġok xi kelma żejda, eh? Ħalli f'idejja. Richard għadu jmur l-iskola jew? Da żgur, bħalissa hija tu. Jekk tkun trid taraħ, xi darba ssib trid ikun? Nintaqgħu today week? X'taħseb? Tajjeb għalija. Imbagħad inċempillek waħda u niftehmu l-ħin. Ejja mmorru need to drink. Għalfejn se tibdilha l-karozza? Qatt min tkun kuntent. It-taħlil wisq petrol, n'għandu ħajjani biex nbieħha. Da żgur, dak għalih il-flus mhux problema. Hemm missieru jagħmel tajjeb.
Anza sitt minnitini prestajer. Nil min sabbiħa? Ma tafux, sali. Iso, ta' tenċ ħat il-xikit, ta'? Issa ħallina mil-karotza. Kif għajt ma dak ta' Hollywood? Ta' kwedni li ħajjeni. Ta' ħalli t'ajna għalli li diġamel kuntat ma meħet minn sħabu minn Hollywood. U minnix sejsi. Ġifirin t'lesta li ta' batu t'mur, jek jirranġa, l-eko xek. Għalix le, jek t'ittej għamijaj. Inti tafka minn hobbu dan ix-xol, samiċ kuniti ħabbejtu l-fad. U issa ma tarax li ġimijak. Per jina billi nitlef il-ġob li għandi, ma jien nafsan sik l-Amerika. Jilli l-ek ġartu l-ek dan il-klim. Dak ix-xol li li ma joġobnix. Dik li narak fidej ħattijħor, ma tinżillix. U għajma, mela dak mux għal ftit ħin biss ikun, għal-ħares kull ħat jagħmel bħale. Trix tibda tgħid li kif ħanibnu familja jien u int, jekk taqbad il-karriera. Inti taġġel wiskit, inti donna u diġa għamil ta' fatta, jien sissa għadni. Hello, Bob. Kifin, Bob? Jien okej, kieku? Xejn u fejn? Okej. Narak il-lejla. Ciao, Bob. Ciao, ciao. Lestaj, sejra tiltaqgħu miegħu. U jinsa nagħmel? Ħanoqgħod id-dar nistennik ħelwa. Allura x'ritni nagħmel? Ngħidlu le? Kieku kont int xkont tagħmel? Ma nafx, ma nafx. Bil-ħajja ma toġobniex. Issa ddeċidi int. Grazie tal-kompliment. Għandek x'tagħmel il-lejla? Le, jiena ġejt għax taqtarani, qatt forsi għandek xi aħbar għalija, Bob. Ekku, donnok kontaf. Ejja miegħu morru nieħdu xi ħaġa, nitkellmu aħjar. Għabbe? Setiħu. Ara, jiena Brandy seniħu. Ara, jitmena nħu bħalek, Brandy. Waiter! Tnej Brandy jek joġbok. Larruċ għallek, jaff l-ġej taw miħi. Jaff, ma nisenajrek li xej maħa għost. Tak xej maħi hobbu l-hobbi tijaj. Skużani ħanajdlek, imma ma nafx li f-sistatejx ma b'miedemek. Naf, dik il-problema tijaj, u ma nafse naqbat namel, dak li jinnar rabja tu jara hiswet. Imma qatt ma tkellimtu bejnietkom dwar din il-ħaġa. U mela ma tkellimniex li kien għalih nitilqu l-park darba l-dejjem. Eh, minti lesta li tagħmlu dan? Le, żgulli le, l-arti tal-park qiegħda ġo fija u ma warraba bl-ebda mod u ħanajdlek minn dul tqajt miegħek iża żdiedet. Mela se tagħmel meta tisma' dak li għandi xi ngħidlek. Mela sa tgħid li Bob, ara ġej il-waiter. Ara sa la telaq il-waiter ħa ngħidilek. Tiftakar meta qiegħdlek li kont kellimt wieħed mill-kollegi tiegħi f'Hollywood. Ta' żgur niftakar, għajd li għandek xi ħabar għalija x'li nisab la sabar. Fil-bidu ta' Ottubru ħajsiru audition, salta lejn ġdid. U int, jekk tisma' minni, qed tkun waħda minnhom. Għajdli, xi tibni nagħmel? Ara, tħux għalik, Sally. Ismek xejn ma jogħġobni għall-karriera tiegħek. Allura x'nagħmel? Nibda l-ismi? Għaliex le. Isma' l-artisti ta' Hollywood kollha jblu isimhom ta'. Sibu dak l-isem melodjus. Fimtni? Jien ġieli smajta din ħaġa li jblu isimhom, imma qatt ma maġinajt li jien ħanamel l-istess. Rombi, sa tajt, jek nibda l-ismi. Għall-ewwel tħossa daqsxej stramba, imma mbagħad kollox tidra. Għandek idejja xi sem tagħżel? Le, mela jien qed isib dwar din il-ħaġa. Inti x'kull jomok seni? Fjorini, jew tbakkum jomi? Ħafna, ta' xi kuljum Taljan naħsebux. Hekk jgħidu. Ara, mela inti tisib isem, li jmur tajjeb għal kull jomok.
انت عندك شي ايديا بوب؟ راكيلا راكيلا فلوريني يوش بوك؟ إلا خفنا فيرا يو جابني تا بوب راكيلا هات بيجير لي يوش بوك خفنا خيار من سالي مالا بالسخة راكيلا راكيلا فلوريني الغاز انتي كنت تخدم فوق السكاين باو داك التفل اللي كلوحنا داك داك البالبوبي اما مسيرو مش ميت افتعي دوه مو اما كما تفشي باو شتي بريتند لها تايدو التفل لي سنجل مادير اما سيغريت ما تستاش الزمو عدين شي ضربة يا وهرة عربين وحيكون ياف اما مش اكري بيجي سير ياف تشاهد من تالفاميليا ريتمور يايدلو البرانين ħat ma jaf. U mandiċ għalfejn ngħidlek, int trid iżżomm ħalqek magħluq, għax inti kultant tħobb parla naqra żdejjed hekk? Ej, huwa prosta għalik, ej. Mhux vera jew. Mela nsejk meta għamilna ċajta lill-libku, mhux jidmur ftat ħalqek u mort xifna b'kollox. Mhux qed tissemmi dakinhar jinkun xorban. Mista nagħmel hekk illu? Nittama hu. Hello, Pek. Xin għala? Berrejo. Tammeta. Għazin. Fema, miċ faċ li s-sip jħor bħal nenu? Xej ma najd, l-għek zomn informat, Pek. Ok, mela. Iva, Iva, ok, ok. Ehe, ok. Ciao, Alista, ciao, ciao, Pet, ciao, ciao, ciao. Xaħja, Gregory? Nil-nenu, ta' jirovanta l-posta. Miskin, xej ma' instab ta' jirta. Dak il-raġa demik niftakru, zlinturat miskin. Ġohandi, immarru niklu xaħġa jew? Xej, dal-wa. Għajdli ma, kif kwaqet najdlek sali, din il-ħagġa li li ila tinkwetani. Jek riddaħlek mill-ingwi? Ek, jek tiġri tagħmel? Imma dik din il-virtu ma jistax jismaħ ma. Tittara wiċċu kif baqa' meta kull sejra l-Amerika l-auditions f'Ottubru. Imma inti offrejtlu biex jiġi miegħek. U mela ma tlux, imma ġab skuża ħabba x-xogħol. Fid-dinja, tħobb ħaġa u toqgħod oħra. Jekk ser jibqa' sejjer hekk, mhu ser jasal imkien. X'għallek dak tal-Amerika? Veru li kellem xi ħadd dwarek. Mela, tiżgur li vera u konfermali li f'Ottubru se jsiru l-auditions għat-talent il-ġdid u se ħareġ li b'oħra. Jaw! Qali li jeħtieġ nibdel ismi. Tibdel ismek? U dan għalfejn? Għax mistaqsini x'inhu kunjomi u meta tlu Fiorini qali li Sally ma jmurx ma' kunjom Taljan. Isma' x'kull waħda nisma' jien. Allura suġġerilek xi jisem. Mela, għalli Rakela jixaqlek lilek, Rakela Fiorini. Jodbok ma? Iva sabiħta. Isem artistiku u xma? Ħafna joġobni. Minja, għaxi kolli xorti nares me fuq l-screen. U mela le? Jala, ma miħi, xma tarax ismi fuq l-screen. Hello.
Iva, Sur Naudi, għonek edha, zom il-linja. Għalik seri, Sur Naudi. Hello, għajdi Sur Naudi. Jaw kellek il-mobile mitfi? Iva, għandek raġuna xkien mitfi. Int għajt ma' Bobby, xamintu? Iva, għajt miaw. Semmieni Lili? Iva, semmik. Kellu ċempillek għal? Għallajtek mela, sali. Ciao mela. Grazie ħafna, Sur Naudi. Ciao, ciao, ciao. Tila fuq ma. Għax kemm il-ferħana, dejjem dik kienet ċewqita tajt. Allura kif iltaqat miegħu dal-Malti Amerikan? Tinsali ħabiba ta' ċertu wieħed għandu għan-Nawdi u dawn mar jieħdu kafè u tlimu qafuq id-drama u mbagħad dan Nawdi semmilha lil Bobby għax hekk jismu. Għalilha li dan kellu jiġi jew insomma ma nafx hekk mhux ġa ġie mill-Amerika u wiegħda li kellu jgħaddilha kelma miegħu. Allura dan Bobby li semmejt. Għadda tilqasam ta' fils. Mela, xinu jaħdem kollu? Xorti għata jiba najdu għaw. Mux faċ li ta' ma' bniedem jaħdem hemm. Allura għedha li sejjejna. Ta' żgur ġal ta' qatt miegħu xi darbtejn. Imma dik arusa hux. Arusa kieku, imma skont kif qalt tgħix kemm kellhom xi jgħidu fuq hekk. Ma jridix tkompli jaqgħu jew. Ekku, kien xejn ma jogħġbu dax-xogħol. Ngħidulha kif inhib jom. Jekk xebba tkun trid tidħol għaż-żwieġ fis-sejta. Ma tistax tidħol dawn l-attivitajiet, għax jew ħaġa jew aħħar. Mhux taħseb. Jien naqbel miegħek, imma seli l-ewwel id-drama u mbagħad kejt għandu jkun. Hekk mod ieħor ħej. Allura triq waħda għandhom u llum infirru. Aħjar issa milli qed tagħlu jien. Issa bieħa jgħid li kejt ma jridx infiret minnha. Imħawda l-affari, insomma, fid-dinja dejjem issib minn dal-komedi. Aħto kif inhi, għadha ma dak l-iskamplu. U dik mhux oħra, taf li jħobb il-kumpanija, taf li jħobb jixrob u tibqa' ngħidlek, inħobbu, inħobbu. Tifhem għadi? Allura ma tgħidu la xejn. U mela ma ngħidilix. Kemm nipprova niftel għajnejha, imma l dik ħadd ma jfehmha. Nara hija tiċċempel. Ħallu riċi bqala issa. Reġgħu lili dak ix-xitan! Imma kemm il-darba ser ngħidlek jiena il dak m'għandek xi frieda. Imma mhux faċli li tinsihru. Arrestaw. Għaliex? Kienet jixrob ġaħanu u kellu xi jgħid ma wieħed. Qed tara kif sewwa ngħidlek jinrid. Dak qatalu barra. Tħallek xi jersaq lej bibek. Imma jien qed ninħobbu. U xi tħobbu tħobbu. Lanqas li kien l-unika raġel fid-dinja. Rob, tista' tiġi saw? Mhux issa. Eħe, daqsi oħra. Ejwa, niġi saħdej. Tajjeb hekk? Tajjeb hux. Nistennik mela. Qed tara x'sali bani. Għalk li arrestaw lil-ġorġ issa. Lil dik ħadd ma jfhem. Int aħjar, għax m'għandekx minn dawn l-inkwiet. Dik tinkwiet għal-ħaddieħor ta'. Inti ġejja dawx. Ta' żgur, sema ftehem no? Tittu għat tista' karozza. Thank you.
mitfi. Mara ki, xieġrali? Mara ċil salijux. Le mkien kont? Iju, argumentajna ftit u telqe. Mara jtu hu għali għali. Il fil-buttolo, se non mi goduli! Ma non mi puoi dare? Gioia, ma ciao! Sebdot. Issa nagħmel lek karta għall-ispa. Issa nura t-testi kollha minn tieġa u mbagħad naraw minn hemmhekk. Inkom għamilt rapport u l-Pulizija. Iva, kellimna l-Ispettur Ċantar. L-lum id-dinja nbidlet bieb. Għajd li, għandak t-tifel ġenninni. Ti għadax mux tijak biss, dak l-imbirjek, ilu ġimma ma jersaq lejn id-dar. X'tagħmlu? Tgħaddu? Tgħidu daqsxejn kafe? Grazzi l-istess, imma ħallejkom. Ħej ġenna tajna. Fid-dinja mhux hekk, jew xejn, jew ħafna. Laħħal nitqajna konna din nitkellmu fuq l-Ingilterra. Ħadd il-kursità, kemm domt hemmhekk inti? Jien hemmhekk għamilt 30 sena, imma l-tzijuk mhilix nafu daqshekk. It-tziju, fuq negozju kien jiġi Londra. Hekk kien jgħidli lili. Jien kont intqalt miegħu kombinazzjoni. Konna qegħdin f'restorant u mid-dikinhar bqajna ħbieb. Lil-tziewi, kont nagħmlu aktar raġel serju. U min qallek li ma kienx? Luhu kien! Kien se jagħmel dak li jagħmel! Isma skont ma kien qalli martu kienet mara stramba ta'. Minn dawk li tgorru ma joġġobha xejn. Xi kultant l-inkwiet aħna nisa' nġibuh bidejna stess ta'. Le li stramba minn daqshekk vera x'għadek sal-lum. Ħadd il-kurzità, it-tifla tiegħek, ġiet miegħek. Nażgur li ġiet, issa għadek hemm telqet minn miegħi. X'isem? U kemm għandha żmien bħallum? Bridget, illum għandha 22 sena. Ħadd il-kurzità, allura inti qed ma żewwiġt. Dażgur li żewwiġt, imma ma kenniex tfal. Żewġi kien Irlandiż, imma miet li miskin ta' 60 sena.
kien ta' tajjeb ta' li li dejjem żamni ta' sinjura. Ha' kif qed ħossok hawn? Drajt! Ta' żgur li drajt, isma pajjiżek dejjem pajjiżek, hemm minni li Londra mbrajta. Kont qed inħossni wisq waħdi. Ħbieb ftit li xejn kelli. U kif kellna nintaqgħu aħna? Il-vera kombinazzjoni ta'? Veru, kultant iskanta kif jiġu l-affarijiet, mbagħad tisma' ħaf xi storja waqas temmina. Isma' ma tli xejn dwar il-familja tiegħek. Int miżewweġ, Gregory? Iva, imma separat. Immissa għandu ħdejġ kemm tħobni ta'? Inna xi tliet snin flimkien. Manuel, xinti maġġel? Jena ma nafx nimxi bil-mod, tejjeb jisni maħrub. Mela ma naqblux jena u inti, għax laqqa sabtit nimxi ma jkolli, l-aktar kuxi ġurnata sħana bħal di. Jena italija s-sajb, ma naħmlux. Mela bħali, miskim li kollu jahda fi xemx. Ekkul ta' najt jen. Ejdli, ma nafx tajt jen. Issa kemmi l-ek l-irtirajk miċxol, Manuel? 4 snin. Però najdilek, dik li tqum fil-ħodu, u ssib li m'għandek x'tagħmel, kera wisq. Fid-dinja tħobb ħaġa u toqgħod oħra. Meta naħdmu ngorru bix-xogħol. U meta nifqgħu ngorru wkoll. Mhux vera Manuel. Għax fid-dinja aħna qatt m'aħna kuntenti. Issa ara jien, għandi biċċanku ġdida. Jaw! Dak ibni Mario qed jinkwatani. Qed jisperimenta bid-droga issa. Id-droga saħta kbira ġabet fid-dinja. Poveri sa saħtana. Mela x'inhu? Smajt minn ġie mill-Amerika. Għalmi għattajt? Għalħatni Bobby. Smajt? Iva ta, xaħat għalli. Ġelba l-anzeqa? Ekku, taka Hollywood jaħdem ta. L-axħal t-għajt mija u għalli li ġie xie t-fajla Maltija. Biex juħadha mija u għemmek, għalli jgħamil artista. Għaj maħej, u minn id il-miskina? Fejnaf, dak minn dejjem imħawat kien. Dak darba minnum qabaq moħtu Marcellin qabel ma mardek. Jimma nafx ma mimma jaqbaġ dak. Ma jistax jara mara. Sewa tajta. Isma, ġej biċċa miegħi. Tlaqna. Kif inti sejli bħalissa kemm ilu ma nara? Issa mhux ħażin. Imma dik għaddiet minn burraxka ta'. Eħe, mela x'jiġrala? Marret paċa fil passoltu u attakkawha żewġ irġiel. Il-Marija, min jaf kif inhi miskina. Jina stembaħt. Il-ħin kienu xi l-erba ta' filgħodu. Mort nittawar f'kamrita, ma kien iċċem. Tatni rasi, qatt ma damet daqshekk. Ċempiltilha darbtejn. L-ewwel darba ma weġbitnix. It-tieni darba weġbitni bleħina miksur. Xi nofsiha wara nara ġejja imbenġla ħwejjiġha mqattajn xara mħabbel. Mbagħad kellna mmorru l-qasa nagħmlu rapport. Sabu min kienu allura? Qabduhom? Le, s-sadna ma smajna xejn minn għand il-pulizija. U t-tifel kif inhu kemm ilu ma narah? Dak mhux ieħor. Isni ma neżistix għalih. Kieku qatt jiġi jarani. Issa dak nafu b'tifel twajjeb jien. U sħabu ħasru. Mbagħad qabad ma' dik Michel u kompli tħawditu. Dak telaq mid-dar għax ikkoraġejtu darba għal ġid tiegħu. U taf xejn li dik Michel li semmejt int kienet tajri ta' karozza? Dan meta? Issa diġa għadda aktar minn xahar, beqgħet itsappaq miskina dik ukoll tgħixha r-rasa, illum dak il-moda għandek. Gumma, Londra l-ħajja għolja għumma. Veru, fis-smin kienet ferm irħas. Meti toġbok Malta? Ħafna, tafx id-dejt najt l-ewel li mnalla l-intun jitkellem bil-Malti? U mela, il-papa minn dejja me krid. Ara jiena sta sejra da, un bat in dejja. Jiena għamlu mur niskopri ftit dawk il-ħwienet, un bat niġi, ta' ma'.
Minaw, twelt l-Ingilterra ma l-ġenituri tijaj Maltin. Adom ħajjina. Nċismek? Bridget, il-mami bissa daħajja. Toġbok Malta? Ħafna, s-saħna ġejna l-kollox għaw, ta? ħallejtek, Marzio, salli li għal-missire. Nżervik. Ara, ġejna kuti. Dejtsi. Iwa, u leja, għax sa jkolli nerġan iġera għar-bohra, ta? Min id-tfajla, tsi? Bridget jisima, inta għajna u blaħsib ta' xej. Inta ħdem la' miss? Lej, ma naħdimx. Jena d-nġeja mill-Ingilterra, imma nishtiq insib xi ġob. Inti x'tixtieq taħdem? Xi receptionist, jena kont naħdem Londra. Jekk trid, jilles li nkellimlek wieħed, inti għandek x'tagħmel il-lejla? Le, għaliex. Konna nintaw u nieħdok ġolokanda għax il-manager missier ħabib tiegħi. Jekk tgħidli niġi, fejn nintaw? Infejn toqgħod miss? Taslima ħdejn Stella Maris. Mela allura nintaqgħu pjazza fejn il-każin. Tajjeb għalik? Għal xi seba' jkun tajjeb? Famuż, dak il-ħin insibuh żgur. Qed taraw ma ltqajniex għal xejn jiena u int Bridget. Ħallejkom ta? Għallejla miss. Ciao. Bħalissa għandi żewġ flettijiet għall-ħamru. Qottejn il-qawra. Inti fejn jorbu? Il-qawra naħseb aħjar u jgħid. Għandi r-ritratti ħanor jomlu. Idru sbieħu ma kieku. Ma kieku morru nittawlu l-om naqra mekk aħjar u xek. X'taħseb? Ekku. Qegħdin quddiem il-baħar għandhom veduta tal-għaġeb. Allura, mela taħseb li mborru narawhom ftit. Jekk tgħidlek għadha xi l-11, tajjeb? Famuż tajjeb. U fejn intaqgħu? Il-pjazza fell-arloġġ, tajjeb? Tajjeb mela, famuż. See you tomorrow. Intaqgħu għadha. Ciao ciao. Mort, il-tqajt ma' sensar? Il-tqajt, għada għanna morru narawu. Fejedin? Il-qawra. Faċċatna l-bahar għal. Issa kif tħossok, Sally? Għad niftit muġuwa, ma tafx kemm tawni dawk il-bejjem. Jien kelli bżonn kontem, ħalli tara kif kont indamdamhom. Il-pulizija ma qalukhom xej? L-ispettur batalija, u għara ħafna mistoqsijiet qalli biex niddeskrivihomlu. Allura najtien, l-għal ti kontakt li Bobi hija taw, li hija biex matlix. Ara x'matlekx, biex mhux ma ninkwetax, ma Ninkwita jew ma ninkwitax, jien xorta beħsib li nivvendika ruħi minn dak il-bniedem. Se tgħidli Gregory, beħsibek tgħinni? U inti ma tafx fejn għajnek oħra. Jekk dak il-bima għamel tort lilek, dak iswam lilu wkoll. U biex ngħidlek il-verità, ejli ntellgħu n-niżel kif narek biex inħallas minnu. Anka li hija Pawlu għattu xi ħaġa fwaru ta'. Minn dak ti toqgħod lu attent, ta' biżejt kif ilhom għamlu Pawlu. Diġaw issejħu biex ħallu mal-wok. Allura, kif taħseb li l-aħjar impattu ilu, eh? Tilq waħda hemm Marcellin. Nibda nsewwih kull fejn imur. U kif insib il-ħin opportun nisparalu. Heh, bidejja mhux ġibha miegħu dak, żgur. Il-ħsieb tajjeb kieku. Imma mhix faċli jsibu f'post diżabitat. Issa naraw. Issa naraw. Nisa ngħidlek li minn għadha stess nibda suswaraħ. Tuħsib. Ilħa, nittifel, ġili għadu xi ħaġa dwar missieru. Kellimtu, però qatt matlu bis-sewwa kollu. Għadu mhux il-waqt. Dak ħalli l-fidejja. Tenneċ għan irranġaw daqsek malajr? Ta' kibnu għabib birti għaj, maġdejlek mirlu kalda, oġbitek?
ħafna kam minn barranda dela sabiħa. Five star hux, il-ġolokanda taħdem ukoll. Le, kif ukoll nirranġalek magħna, jiena xogħli Arġentin. Aħdem fid-deb. Ekku, imissa ħallina minn dan. Għandek ħabtejt imorru nieħdu xi ħaġa flimkien. Immorru, f'idej ikun ma xi ngħadni ma nafhomx il-mina taw. Ħalli f'idejja, allura xi tgħid? Oġbitek Malta? Ħafna. Il-klima sabiħa u n-nies mill-aħjar. Il-barranin, dawn żewġ oġġetti jaraw l-ewwel. Inti x'kull jomhom? Fjorini. Fjorini? Fjorini qatt? Għaliex qed tiskanta? Mela qatt ma smajt dan il-kunjom? Ta' żgur li smajt. Kun naf Bridget. Lien ukoll fjorini kuljomi, għalhekk skantajt. Ta' sew, din ma titwemminx. Għax fjorini mhux ikunjom komuni ngħidwa. Imma lura missierek kienx Italjan? Le, Malti kien, imma mit ftit wara l-twelit jien. Dejjem hekk kienet tgħid il-mami. Imma tax kien jismu? Joseph. Imma darba l-mami saret taf li ma kienx jismu Joseph, kien biss isem fals. Sa fejna fjena manna l-ħadd jismu hekk fil-familja tagħna. Imma allura inti qatt ma se tafx inhu l-veru jismu. Le, kif il-mami kienet tgħiduli. Imma il-mami Maltija? Da żgur. Inti għandek familja? Da żgur. Jien għandi l-ommi u għandi l-oħti, imma jien ngħix ar-rasi. X'kien ma toqgħodx mal-familja? Ta' fis-sajjar? Issa drajt, fid-dinja kollox tittidra tagħmel. Għall-ewwel, li f'bajda ma konx naf naqli. Jien laqda tal-familja nħobba wisq, ma nasal qatt imur ngħix ar-rasi, imħalli l-mami waħedha. Heh, int l-ommi ma tafiex hux. Tgħix kemm mistramba u sikkanti. Trid tindaħa f'kollox. Mhux għalhekk laqt jien. Aħna żgħażagħ ħafna drabi ma nifhmuhomx il-ġenituri tagħna, naħsbu li nafu aktar minnhom. Dak li kien qed tgħid lill-mami meta kont iżgħar kollu ġejt fih. Min jisimek titkellem u ma jarakx, jaħseb li inti mara xiha. U mhux tfajla ta' ġmiel uniku. Thank you tal-kumpliment. Kumpliment xejn, li jaflek il-verità. Laqna lej il-bar? Fl-aħħar sibtu kemm ili nistaqsija għal Section C. Kont tafu lil Giovanni. Tafu, imma sa fejna fien, mhux Giovanni kien jismu. Mela x'ismu? Sa fejna fien? Joseph, għal inqatek kien jgħid li lili. Int minn fejn int, sinjura? Jiena mill-li xwies li wasalt Malta, jiena kont ngħix l-Ingilterra, propjament f'Londra. Allura hemmhekk sir tafu? Iva, ili nafu xi 23 sena. Allura inti tiġi minnu? Le, konna ġirien. Ġejt fuq il-qabar tal-familjari tiegħi li qiegħed hemm. U ġejt ngħidlu reġgħa materna, forsi ma tafx kif jaħħafru l nubit kbar li jagħmel tul ħajtu. Heh, allura bil-fors li kont tafu sewwa biex qed titkellem hekk fuqu. Imma inti ċerta li kien jismu Giovanni u mhux Joseph? Da żgur li ċerta. Aħna konna tfal flimkien, konna noqogħdu kważi bib ma' bib. Murru b'sora għalih. Mela kien juża isem ieħor fl-Ingilterra. Lili dejjem Joseph għalli. Kemm għadt Lili lek tafu? Heh, ili nafu jien xi 23 sena. Darba kont qed nieħu xi ħaġa ġo ristorant. U kemm li bid-nies. Waħdejja biss tiskanta kien hemm post vojt u ġib il-qiegħda ħdejja. U bdejna nitkellmu ma tafx inti d-diskors kif jiġi faċċi rasa. U sirna ħbib kbar. Imma sewwa jgħidu tal ma tittaf dan il-ħadd. Verissimu. Allura mbagħad għajtu ħbib. Mela x'inhu? Dak kull darba li kien jiġi Londra, dejjem għandi żammejtu, qatt ma ħallejtu joħroġ peni, mhur obżor li kif kont naf ma kontx niġi fuq qabru. Allura inti ġejt mill-Ingilterra biex iżżur qabru? Ħeq jien kont srid inħobbu. Kun naf li aħna konna aktar minn sempliċi ħbieb.
Aħna kanna tifla flimkien. Ej, kelkom tifla? Allora tifla fej ma ġibtix miak? Xie kam għanda zmin? U xie sema tifla? Bridget, illum għanda 22 sena. Imma kunaf li l-binti qatma tela l-verita kolla. Għaxin qatma l-tnurija li l-raġel li norqot miegħu ma kienx żewġi. It-tifla kienet għadha żgħira, ma kienx tifhem ċertu affarijiet. Basta kien dejjem jistqar li kemm iħobni. Kif mort fuq ix-xogħol? Tajba, mort iċ-ċimiterju. Mort? U aħjar ma mort xejn? Mela x'ġara ma? Mela kif wasart fuq il-qabar, sibt mara li kienet qiegħda titlu. Wara ftit bdejna nitkellmu. Imma staqsitni kemm illi nafu lil Giovanni. Giovanni minnu? Għax dak mhux Joseph kien jismu, dak Giovanni kien jismu. Kif bdejt ngħidilha u semmejtilha lilek? Bdiet tikbi. Qabdet il-vażett tal-fjuri. Xeħtitu kemm kellha saħħa fuq l-inkwatru ta' fuq il-qabar? U qabdet u telqed bla kliem u bla slim. Allura bil-forsi dik il-mara kienet martu, inti x'taħseb? Mela x'inhu? Dik labitni lili għadet titkellem miegħi biex tkun taf kollox u jien ma ntbaħx. Għata kawħi. Xliet taħmelu? Jek jistaj kulli faċender neħlisa jen? Għandak bieċa xopera kolluża, t-toqot ferma attent. U għed taħseb li jen, ma nafxan din għamel? Allura t-faċenda, kif sajħat l-int? Għaxeħa taħmela Gregory. Fisserru għek, xliet tajt bieħ dal-klima? Bil-marti kellimtek, sippos kallek t-fimni. Inti għed tinsalli mal-sallini joħtna jo. Taħseb int li jen ser nipretendi xieħlas biex nivvendika ruħi minn dak li qasam għal-poħtej. Mur ara, itla, mur paw, mur, u ħallili ħallini fil-paċi. Jien nixtieq kieku nistanajnek ħaġa bħal di. Inti ma tistax tgħinni. Inti ara, ħalli kollox f'idejja. Fimt? Aw ġabuk sur sintku. Imma sliħallek mis-sintku. Sma xi ġralkom hemmhekk jew? Hemm xi poġġi bqiegħda ħa nispjegalek sewa xi smajt baba jiddalu. Aħjar tef ma fimtekx. Xrid tgħid li l-ewwel għax ma fimtekx? Kont qed nara l-aħbarijiet dal-għodu kmieni fuq-CNN. U beda jġib dwar dak l-uragan Alex li għadda minn San Francisco. Tex kemm għamel ħsara taħ, tex kemm qered djar u torħol. X'inhi di? San Francisco qed? Inti mhux hemm noqgħod bo. Veru li mhux hemm noqgħod? Imma hemmhekk għandi l-proprjetà jien. Issa fiex jerġa' l-aħbarijiet? Issa fis-sija jerġa' jkun hemm fuq Taljan. Aħbar bħal din kien jonqos li dal-għodu. Issa toqgħod toħodha bi kbira tagħmilha parta mill-ewwel u dana wara kollox forsi mhix inaħħa ta' tgħinek il-proprjetà inti għadda San Francisco post kbir mhux hekk. Jien qed sew. X'taħseb dot, sabbi ħadem ma kellha xejn. Ġrala xi ħaġa mill-bieraħ l-hawn? Ħadek xi aħbar ħażina? Iva ta, dik waħdi għandha tfajla u sifret Londra. U l-bieraħ ċemplitela u għadilha ċaru tont illi mhix biħsibha terġa' tirritorna għax iddeċidiet li tibqa' tgħix ma' żuħ li għandha hemm. U miskin waħdi tgħix kemm inkwitat, il-bieraħ laqqas biss mistaq xejn ma ħalqa. Taħseb li tista' tkun dik il-problema? Lix kien ħaġa. Di Marcellin hija mara sensittiva ħafna. Jiena nafa tajjeb. Vera ta', dik minn dejjem hekk kienet. Allura ma tista' tiegħha xejn biex forsi dejna naqra. Mela le, imma għandha xi ħadd min idur biha? Efhem. Kif għedtlek, bint ta' msifra. Issa ngħid il-Teresa tiegħi, tiġi tiegħha daqatit. U ngħid il-ħejja Pawlu wkoll, forsi jagħti daqatit ukoll. Ħaf, ħoħseb biex trejla dawn. Tlieta kuljum. Jekk ma tistax tibla, dewri bombla naqra fil-likwidu.
karozza faqajt inna Bob. Krejt wahda kopja palma kellim. Xandek għaj, xit tajdi? Għandi bitċan kwit, sali. Mela xġara? Għatma nafirajt il-daqsek jimħassab kemm li nafek? La nejdlek xġara ma t-tinixkor. Ma nafx jek smaġ l-ħbarijiet il-bjera. San Francisco għamel uragan. U kaxkar kull ma sab qoddiemu. Fostom l-artijiet u djal li kelli jien. Fimtni? Għandi raġun ninkwieta. Da żgur, ngħid. Allura issa. Għalissa ma nista' nagħmel xejn. Irrid nistenna ħalli nara sa jsir. Inti għandi nifhem l-insurjat imma? U x'hekk Bob? Da żgur. Imma l-insurance mhux ħa taqbad u tħallsek hekk, malajr malajr. Tnejħ għalik ma. Ok. Orek, ciao. Okej, Rich. Jina rrajt, Kiku. Ntfej sejjen. Mux naqat ndur. Papa jihdok mija u meta jisife. Darba morna l-kol flimkien. Konna morna kruz. Tiftakar jint Franġeska. Immet kon zaħira, jisset niftakar. Imma xorta niftakar jinnistilaj fuq il-vapur u nisjomu fi swimming pool. Jint għad sifirt rukben. Le, sifirt, sifirt. Jina għad sawdex għammort. Imma għandix missier. Imma missierk mejjet. Inti ftakru. Ej niftakru ma dakon zaħir. U kien jħodni l-iskola. Bajġleq mammi u ma jgħidux aktar. Twejja u bla papa. Allura ma jtijiex lux l-lomok. U jissa jenna xiamel l-lom dijem għon ismaħħa. Il-papa u jgħidni, jgħek li ġimta qoddim fl-samijiet, għajħodni Londra. Tajjeb, imtax xe jgħibu l-bitta l-futbol għarriċ. Il-papa, ma tanċ t-għedta l-futbol. Ma mbaħt narawux. Aħna sejrin nishtu Ruben. Għallejtkom. Ha, għara ġdibne. Inti teżor. Int mort tfalek sali. U issa l-għedina u ħallu dik fost li l-Amerika żgur ma tkunx bħalu. Ejja soffi. Żommu li ħal wara mela. Thank you.
marsani. Ma da sta bin sana mel rigin fuq xogħli? Ħajjena l-bżal ħin kellha mara nista' nruħi barra ta'. Kif ikolli li ċkan tarif? Ninforma. Ħalli fejdi. Iva, pa issa ma jistax niġi. Kif ikolli ċans, tax tikbieta, niġi narak. Iva, iva, ħalli fejdi. Ciao. Ciao, ciao. Nidlek issew inni ma nara, kif inisseli? Itider all right, Kiku, imma hej, li li taċ kam edha tinkwetani? Xini ta' millek? Lil dak iż-żagħżugħ li għandha, ħajtu għamli tilu infern. Dan l-aħħar spiss qegħdin jiġġieldu u bħalissa tinsab miksura miegħu. Dak it-tifel sewwa ħafna. Mela x'inhu? Ser inħalli kantida għax irid imur hemm tal-laħam. Ciao, u selli li għall-mami. Fittajt li ħaġa. U inti dik ma dax kif inhi miskina, tinsix li dik tinstab frustrata. X'għamlitlek? Ċamplitlek hawn xi erba' darbita xejn għedtilha li inti mittixaw. U x'ridilek fuq kollox? Ara, dik għandha dak il-mezzanin, u x'ixtieq bijaw. U ma tix tagħmlu fuq il-gazzetta. Għamlet avviż mal-bieb u minn għalih ħadd bijaw minnhom għall-għada. Fejn hija dal-mezzanin? Hawn ħalbalzan. Gustus ta' li hu għandi flus ili l ħadd jien. Ma dik it-tfajla fejn rajtajn? Biex nistaqsik dik miss? Ixtaqtok bħal da? Nista' nippruvah? Le. Jeħi sa barra da? Nen, kif int? Iva, meta ġejt narak, kont għalek nisem mill-operazzjoni. Skużani missek waqqaftek, għarafni li kont fil-butik. X'tajt nistaqsik xi ħaġa? Għajdli, mister. Jidhir li tal-aħħar rajtek ma' ħabib antik tiegħi, ċertu Bobby, vera? Jista' jkun, u fejn rajtna? Naf li kont f'karozza, ma nsejt fejta, għax tal-aħħar qed ninsaw issa. Allura x'ma kellimtux? Ma stajtx inkellmu għax kont rikeb ma' ħadd ieħor. Il-Bobby li nafu jien ta, jekk tara hekk joġbok salili għalih ta. Min najdlu li jint? Jina Benny Bongajlas. Il-Bobby fejn qed joqgħod? Allura kien joqgħod f'Lukanda, imissa sa flett il-qawra ta' fejn il-baħar. Ħajkolli nħallik tax sal il-ħin. Okej, tinsix tajdlu. Benny Bongajlas. Fejn mor Greg? Kodna f'biflet, għawara, għal-kiri. Għad maħadu, għem maħadu. Għara kieġu n-nis warra bli fil-ġemp, eh? Iblani, okej. Għal-għal-għal-għal-għal. Allura, propjament, ġinu għal-inkwittijek? Għal-għal-għal, dot jina neħx l-Amerika. U ġejta u Malta għal-vaganza. Fejn għandi l-propieta tijie ġo l-Amerika, San Francisco, sar uragan. Jina ta' t-nirazi. Għal-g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 ħal
Inti naturalment m'għandekx karti u dokumenti xturiegu. Da żguri m'għandi xejn hawn. Tlaqqas mezz-sena ma stennejt li ħajġri dak li ġara. Entara jkollok ċansi dak li saru fi kju. Mela le, ejt li fi xejn u liġi. Ara jiena
Għada, mela għamsa għu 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 Thanks. ħadd ma jistajjejni fil-bass li tħallt fija għajxi tabib. Qed nitmetta jekk jinsel. Skont qed tifhem mhux. Min hum issir it-tarbija? Kate. Lex Kate. Aħjar li kien hekk. Bobby daħħalni f'dan l-inkwiet. Hemm minni ma nafx fejn naqbad nagħti rasi. U jaf. Le, ħadd għadu ma jaf xejn. Miegħek biss kellimt. Ballommu kieħtiċ li tajdila. Murara kif ħati kollu wicċi la s-sir tafe? Jien naħseb l-ewwel ħaġa li għandek tagħmlu li tgħid kollox il-Bobby, ħalli tara s-sejjajt. Il-ħoss moħħi se jisplodi. Ħadd lill-ommi ma wrejta b'xejn, imma qisha diġà ndunat. L-ommijiet għandhom xi ħaġa speċjali, ix-xogħol minn seba' min li bogħod. Veru ta', ommi waħda minnhom. Taf sa nagħmel? Ma nċempel waħda l-Bobby. Ma kif ma xiu vieġe? Ma soltu fijaw? Bil tidjer? Għandi bżonni nkelme. Ġara? Li ritnejlek mux ta' fuq il-mobile. Ma nax ġara kem fil-ħass inkwetata. Għandi biex nkun inkwetata, Bob. Fejja? Fil-karotza jiet, għadni kem kelli laqa ma dak l-avukat li kellimtek fuq. Kif sa' namlu biex nintaqaw? Minnaw sejjer għandak il-bidwi, għaldak il-fenek. Ma l-lesti minn għand il-bidwi, nċempillek. Ciao Mela, narak! Ciao, oh, ciao. Ma tanċ għandi moħħ il-fenek bħalissa? X'fenek? Għax kont naftemla li nixxu fenek u nsajru flimkien. Issa mar għandak il-bidwi jġibu. Ħaj ċampilli qal.
ħafna xi ħaġa seri. Qasmu ħi kelmandi, bħalissa f'Bobby moħni, kif għadu ma ċempillix. Kuna mhux tinkuta l-nifx xejn, għal xi ħaġa jew iltaqa' ma' xi ħadd. Ġust allarin ġi ċikkulata minn ħin tara. Tassew li ġejt mill-Amerika? Ekku, dak missierek u li kien hemm. U għallek? Iva, sabiħa xej l-Amerika, dejjem xtaqt inżura. L-Amerika huwa pajjiż kbir u sabiħ, jiena Hollywood noqgħod. Veru, min jaf kemm rajt artisti, eh? U meta tidrom qastatikas tagħhom, jien li 10 snin naħdem magħhom. Inti għadek żagħżugħ ukollu. Forsi kollok ċans tiġi hemm. Huwa għandkom il-ġenna tal-art. Nixtieq nistennejx bħalkom jien. Ħajkollhom mura xi jistennewni. Fonzo! Fonzo! ċeġralek! ċaħat sparalek! ċaħat sparalek! Rajt il-ċaħat! Morrejt il-missierek! Ġri! Ma! Ajma! Aħna nistax indewwu kuxu fuq! Ma nistax imur l-isptar! Ma nistax imur l-isptar! Ġibuli tabib! U nħallas kollox jien! Tabib! Ġibuli tabib! Kollox semmel elettriċek! Għadha dur! Mux fittix tabib tabib tana! Għadha fittix iġi marajk jem mistajku! Idlu ma jdumx! Idlu ma jdum! Għemx intaqra ma kif int mitlufa? Mux dwar il-life cycle. Dak reġi tassew mill-aħjar, għara xi xtrali ma. Mela tbqajt iltaqa' miegħu. Qulili kif qatt matli. U ma ntaqgħux kuljum ta'. Għaliex staqsejtni, jew m'għandek krozza miegħu? Jien m'għandi xejn kontri, bilkemm nafu. Imma għaliex waqf ma. Isma' minni binti. U nta kif prova li minn aħmin ħajtek darba għaldejjem. Għaliex qed tgħidli hekk, mela sewwet lek li m'għandekx grazzja miegħu? Le, bibti, mhux kif qed taħseb int. L-istorja ferm differenti. Imma lura jekk inti tafa din l-istorja, għaliex li qatt ma taqgħod tgħidili? Hemm minni din ħaġa dejjem kienet fuq moħħi. Imma meta kont żgħira mort, u issa li kbirt, qed nisħi minnek. Tisħi minni? U għaliex kellek tisħi ngħid jien? Ara binti. Issa wasal iż-żmien li nċarat il-velu tal-misteru li jiena u int ninsabu mdawrin fih. Se ngħidlek kollox fil-qosor. Inti llum ma lajt tifhimni. Mela kun naf li dak missierek ma kienx żewġi, kien biss ħabib tiegħi. Dak kont qajt miegħu ftit xhur wara l-mewt ta' żewġi. Mela lura lek dik il-mara li kien hemm iċ-ċimiterju. Daqshekku, dik kienet martu u reġi u aħuk. Fehmt issa l-misteru x'inhu? Ħaqqas mit sena ma stennejt li kellha seħħ din l-istorja. Issa biżejjed dak l-iskita. Ħallini pa, ħallini. Mela niftakellem ma kontx kapaċi noqtu f'qalbu, ikollha bidu sparar ras. Ha ftit ja ħasra. Ha ftit. Malilek rab tisparalu? Kullu ma ranix, ma jesib nibbaħnan, jien mor staħbeġa siġra tajba di. Konti, lek is-segwi? Ara, jien rajtu ħireċ minn ġu kafetterija. Rajtu rkeb ġol karozza, għaddejt miħti jħti bħaj siħet nitkellem fuq il-mobile, smajġ kien qed jgħid, uħrab tal-wara kif saqgħu. Li kont minnek nitilqu, ma naġax niprova.
Hello, Sally. X'minnek int? Kemm dont ma ċempiltli? X'inhi din? Inta tiċċajta jew? Niċċajta sabiħ. Għandi xorti ma morġ id-dinja l-oħra. Kont sejra l-karozza bil-fenek fejdi u laqgħet nitir. Waqgħet fl-art nokro bluġieħ. Għallu raqijak li sptar issa? Le? Imma da minn aqsa ta' sparalek? Mela inti għandek li tewa uwe? Xe tewa u ma li tissemmi? Jena Kamilja u Malta ma kelli xnejt maħad. Dan misteru għali jaseli. U ma rridu ġiburi l-abbonanza. Imma jena ma rridx. Tlabtom għat-tabib Uġi t-tabib urne xil l-bullet minn spaldi. Allora inti stas suq, Bob? Le, ma nistax insuq. Issa sa jinċemplu li għal-taxi u t-wassalni l-flet. Issa sa tajdli, xirri tajdli l-ewel? Orrejt, mela. Ejdli ma l-naslu l-flet la tritek. Daħs nofsi uħra, taħseb hemm inkun. Għandi nifhem l-taxi. Dal-waqt iġi. Nara kemmela. Ciao. Ċarajt, fin tajjeb jien? Mela xinu, xaħat sparalu, għaltit ma laqtux fuq qalbu. Kem ħabat ħażin ukoll. Kollox kontra ġej. Issa samur sa flettija wa xem sa tijidu t-taxi. Mela ma ħadux l-isdar. Ma ridomx. Jimma nafx għalli ma raġuni. Sabullu tabib u dawu huqal. Ma nafx jien imma s-sorflu tabib xorta jrid jirrapporta l-pulizija. Jien naf. Mela jinqatt sikru ħifka sbħal dan. Imma jien m'għamel ċejn kontra l-ida tiegħek. Veru jew le? Imma jien aħna naqblu rridu nkun naf dak li rridu nkun naf il-ħolm ta' nintennem, Bob! Triq waħda hemm. Abort. Xi tgħid Sally? Imma jien m'għandix flus biex nagħmel dak li qed tgħid int. Dik mhix problema. Nieħseb kollox jien. Illum ma kettilha xi ħaġa. Le, ħadd għadu ma jaf b'xejn. Tajjeb, tant aħjar. Il-ħaġa hemm bżonn li tibqa' bejniedna. Imma lilhom kif nista' ma ngħidilha b'xejn? U dil-operazzjoni għaw Malta, s-sir ġifiri? Għal-issa ma l-niħu b-saħti mil-ġdijt, nibda nindaga. Taħi pekseli. Din l-istoria taħna ma titwemminx. Kelli niġi Malta biex nitlef il-paċi ta' qalbi. Mux wahdek ġrali hekta, jien fl-istess il-matijak ninsab. Min kallu jgħidinna meta ntqajna l-ewwel darba jien u int. Jien għattilek l-istoria ta' ċimiterju. Ta' meta ommok inti qed mammi, da żgur li jgħattili. Insejt? Mhux insejt reġ, imma bħalissa nħossni mħawda l-aħħar. Moħħi nħossu mxruq. Iċ-ċuċata qegħdi li aħna ma nistgħu nagħmlu xejn. Taf x'qalt li oħti. Oħti qalt li minn dakinhar li jommi saret taf bl-istorja li bażwar mis-sieri inbidlet bħal lejl min-nar. Kull ritratt li kellna d-dar fejn jidheru, għamlitu trieta u bdiet minn dak tat-tieġ. Jimma nagħtihiex torta? Meta mara sipruha traduta b'dak il-mod x'jibqa' fik, imma mhux vera reġ. Dan ħadd ma jista' jiġdu. Issa ħanejlek xi ħaġa li s'issadni qatt mittilek. F'qalbi. F'qalbi kienet nibtet li mħabba lik. Immissa. Reġi. Reġi. Għaliex qed tibki Bridget? Jaqgħu. Għax jien ukoll sirt inħobbok li tkun taf. Alla qbajt ma sibt il-daħjien fuq dak il-ġarek. Hemm minni għatwal. Qed inħossni jisni bniedem li tlift il-memorja. Ma nista' naħseb fuq xejn u fuq ħadd. Kemm ilu hawnhekk jiena ma kelli argumenti ma' ħadd. Dak li sparali kien ilu jsegwini u jien iċ-ċuċ ma nbaħċ. Xi raġuni kellu bil-fors. Spaltek kifni allura? Nuġieħ ma jridx iħallini. Laqqas ma għollija ma nista. Jillek tal-li nkwieta għax ma nkunx nista' nsuqta. Jiena naħseb li inti għamilt ċuċata li ma ħlejthomx joħdu fl-isptar. Dak il-ħin hekk ħsibta,
Ma xtaqt intek pubbliċità dak l-inċident? Ma nafx imma li kun kont minnek kont inkellem professur. Arantwa, taf kemm nirrispettak jien. Ħanejdlek xi ħaġa li għadu ħadd ma jafdu wara. Mela se tgħidli. Għandi bżonn l-għajnuna tiegħek. Inti taf għalseli hux hekk. Kun naf li taqqalta. Għandi bżonn xi tabib biex nagħmel l-abbord. Taf xi ħadd għall-flus mhux problema. Satni jena jidak il-verita. Bħalissa ma jistajġi mħat f-moħi, tieni ċans naħseb tit. Naf wieħed hija li jagħmel dan ix-xogħol. Inkellmulek? Mill-aktar fis ukoll, dik Sally tħossha ħadd iġġennen. Ħanċan pillu waħda. In-number tiegħu għandi hawn. Dr. Borġ, Antoine jindot, Antoine Zirafa. Ftakarni, ħanajdlek, għandi ħabib li għandu bżonnok, bżonn l-għajnuna tijak, fimtni? Kif nistgħu nagħmlu biex nintaqgħu ftit? Għada, għada, tajjeb iva x'ħin. Famuż, famuż dot. Jiġu tnejn hux hekk, jekk hemm din il-familja. Ok, mela, grazie ħafna dot, il-klinika tas-soldu. Grazie mill-ġdid dot, thank you very much. Naħseb li fimtu Bob. Fimti ngħid, ħanċempel waħda sela ħanseħħa rasam. Sally, hemmhekk korrajt irranġajna. Għandek appuntament ma' tabib għada. Minuta. Ixi. Fil-ħamsa u nofs. Fil-ħamsa u nofs. L-aħjar tiġi għalija u nibqgħu sejrin għal Antwan. Għaxur ranġanna kollox. Mela ħanħallik għalissa. Għajnek, rajt? Ciao. Serraħt li rasi. Grazzi, ħabib. Il-ħbib mhux għalek qegħdin? Il-laqgħa mat-tabib Borġ saret u dan huwa ttaq dak li kellu jagħmel fuq Sally. Omm Sally kienet saret taf mingħand binta dwar dak li kienet għamlet. Ħadd aktar ma kien sar jaf dwar it-tqala ta' Sally għajr f'jonha. Għadda ftit ta' żmien, imma sewwa jgħidu li d-dnub ma jorqodx. Sally bdiet tħoss ċerta sintomi li qatt qabel ma kienet ħasset. F'widnejha bdiet tisma' bħal leħen ta' tifla jgħidilha. Ma, għaliex qtiltni? Għaliex eliminajtni? Għall-ewwel, Sally bdiet tipprova tinjora dak il-leħen u tipprova ma tagħtix kasu. Imma il-leħen baqa' jippersisti dejjem baqa' jżid. Ma kienx ħalliqha tmiet rasha fuq l-imħadda. Sally, biex ittaffi dan kollu, kienet tinżel isfel u tixrob il-brandi biex tipprova tifga dak il-leħen penetranti. Dan il-martirju beda jirrepeti ruħu kważi kuljum. Sally ma bdietx tmur l-uffiċċju. Għadet ukoll il-laqgħat ma' Bobby li dan minnaħa tiegħu spiss kien iċemplilha. Jum fost l-oħrajn, Antoine iltaqa' m'Antida, omm Sally, u din qaltlu bil-qagħda li kienet tinsab fiha binta. Fittex ħajdli Bob! Ma taqtax bija tiġi jkollu l-restorant. Bobija! Eżatt! Kuljum qed jiġi r-restorant. Waħdu qed ikun Paw. Ejwa dejjem waħdu narah jien. X'ġar ħajda ħaġa. Ġi neħsib frasi. Imma biex inwettqu għandi bżonn l-għajnuna ta' seħbi George. Mela ċarpillu għadu xi titmin għadu, he? Hello, George. Iva Gregory jien. Fejn qiegħed l-ispiżerija? Eħe, ġej bżonn nokta. Għajd naqra kif se nagħmlu nintaqgħu ftit. Iva, eħe, tajjeb għadha, iva, iva, xi s-sabata filgħaxija.
Ok, niġi nistennik nell-isbizzarija. Ok, ciao, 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 ciao. Allora li laħat ħalili bil-kuzeta? Dan George li għandi kif ċempil, data spezjal. Dan jagħmel il-medicini u jħawwat il-valeni. Issa wasal il-moment li nitolbu ftit valenu biex neħilsu minn dak il-nisħu Bobby. Fejn Paw? Fejn? Mela ma fhimx, naħseb għalhekk li ma għatlek xejn. Għaliex? Mal inti ma tixtiex teħles darba l-dejjem minn dak il-monstru li dan ġel il-loħt nadbati? Nixtieq, nixtieq kieku imma nibża. Tibża, tibża minn xiex. Mela inti ħatmur tagħkil kulħadd dak li ħatagħmel? Ara, dan mela tħejlu l-plat, kull ma tittagħmelu, ixxerridlu ftit valenu. Isma, wara kollox, dan mhux se jmur salta. Dejjem għandu xi sija qabel ma jmut. Paw, wara kollox, jien raġel koraġġuż nafek. Inti ara, ħalli nkellem il-George. U wara, nerġgħu nitkellem. Tajjeb hekk? Tajjeb hux. Ġrala, Salim, mortanda? Ma nafx kif se tispiċċa dik. Serja l-affari. Mela xi ġrala? Ara li se ngħidlek jibqa' bejn nitfe Daniela. Sali għamlet abort ċurilu. U issa wqef depressjoni kbira. Taf li naf boħra li ġrala l-istess? Hemm fuq spiċċat? U di ma nafx fejn se tispiċċa. Ma skont tomma qiegħda tagħmel tratti ta' miġnuna. Ara di kienet fajla tant ferri hija u ċajtira kif kellha tispiċċa. Allura taf minn kien dal galantom li taqqala? Da żgur li naf, dak li ġi mill-Amerika, dak li tilfetaqala fuqu. Okej, x'sar minnu? Naturalment jaf dak li ġara u xejn. Da żgur li jaf dak isu ras maqtuha. Ma kienx mument li twebblet li trid tissir attriċi. Dik minn dejjem kienet iffissata fuq hekk, miskina din Sali. Tejt nkun nista' mmu nara. Ipprova tkellem mumma għax hi biex toħroġ. Allura inti tafu dan Bobby? Nafu ngħid. Wedi ilek min qallek bija. Ċertu waħda Fjona. Fjona? Naħseb nafa ta' ma inta tiġi minn hini Fjona ta'. Din ħabiba ta' Sali. U jgħam somma, jistak kolli nafa l-din Fjona u koll. Inti tafu sew għal dan Bobby? Da żgur li nafu l-dan Bobby. Dak biċċadra bħażina. Dak naf stejjer fuqu li ġibu lek għajnek wara widnek. Dak saħan sitra anke boħti daħaq. Mela sew għalu li fuqu. Ara, jiex għalu lek ma nafx. Però ngħidlek, ftit hawn min jafu daqs ta'. Tħuġ għalik ta', imma inti vera tiskantani lili. Biex? Ara biex! Mux urra f'naħħilek it-tfajla tijak? Titaħseb laħan ħallijelu lixxa? Dak minn taħt id-dejja jirrid jgħaddi. Prose, dak li rrid nisma' minn għandek, jekk trid, nista' ngħinek dak li biħsiebek tagħmel. Fisser ruħek trid? Jien għandi ħabib li jista' jgħinek fil-vendetta li biħsiebek tagħmel fuq Bobby. Femni aħjar trid? Jekk intu somma flus fideh, żgur li jaqdina. Għal daqshekk mhux problema. U sa jagħmel dan allura? Ara,
Dan Bobby immur jikol fej jaħdem dan sieħbi. Naqa velenu, huma lajn li badduħ id-dinja l-ħuna mela passaport. Xitaj, eh? Ħsib tajjeb, moġobni. Għara x'qed jitlob da sieħbek? Kellim. Għax tinki, ta' kif ukoll l-ewwel ċans immur inkellmu. U ma niġġa' nkellem miftura, tajjebek? Wasalna ħna, allura x'għandna bżonn grej? Poġġu bil-qiegħda. Kif takar? Meta ftit ta' żmien ilu kellimna fuq dak il-valenu? Niftakar, jaw. Ara, għandi bżonn ftit velen minn dak illi ma tantx jagħmel l-effett tiegħu malajr. Kif biex ngħid? Fimtek hux, il-valeni kollek jaħdmu. Palissa, għandek xaġa fidek, George? Għandi, eh. Nirrekomandalek, għara fiex tista ġibni, jek taqbiz nek xikelma ma xaħat. Għal daqsek, għalli fidejja. Tajjeb, għada nintaqwa unek mela fiex sasħin. Kollok xlo, mela għada, fiex sasħin. Issa ġajla t-leġimat l-isptar, ma stax nibqa' nżomm kollox mistur jien. Kitad qed tagħmel tratti ta' waħda miġnuna. Jien m'għandekx tort, m'għandekx sa tlaħħaq magħha. Meta jagħtihom hekk, ikollhom saħħa barranija daw. Għall-inqas demek smajthom jgħidu jien. U minn tixtejt ħażin tibżar, jien nitwerwer kont meta kont nisma'ħa tibda tiddillerja. Allura inti kont taf li ser tagħmel abort. Le, dan żgulli le. Mela li kuħu kont naf kont ser inħalliha. Għandek tajt da' żmien it-tobba kollox qed jagħmlu għall-flus, għaddiju r-reliġjon. Kultant taf x'nibda ngħid waħdi, kieku nkun naf minnu jmur, nigranfalu wiċċu nimmanka ħdarba għal dejjem. Ma x'għalulek l-isptar qed tagħmel xi ftit progress. Meta kellimt il-professur tagħha taf x'qalli li dawn mhumiex affarijiet tal-għaġla u li rridu nistennew. Dak li qalli deli. Kemi li ma nara bajtal. Għax jikot l-Amerika, ta? Sawmax. Xan għax għallak waħda ħabib. L-Amerika ma s-sebuġ da. Thank you.
ħat emmit fi. Abbonanza siepi! Alle fedeja, ammullek malaj. Hello, hello, l-istar, please. Għanna bżonna abbonanza. Essalina, fejn tal-ħaxix? Fil-kantoniera. Iva. Bittumu xe tistaw, urgenti, please. Xe ġralu dak il-raġel, ej drie. Ħassu ħażin ċem per l-ambulanza, ħammur nara. ċem per tila l-ambulanza, ġejna għali. Ħaj kollu mura xe ħallajt xoħal waħdu. Ġrajt il-polizija b'tilom biex iġu u kol. Grazie, siepi. Grazie. Okay. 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 Sally kienet baqgħet l-isptar Monte Carmeli għal kważi sena nofs. It-tfajla li wara l-wettqet l-abort fuq it-tarbija tagħha ma setgħet issib serħan imkien. Saritilha ħafna kura u din fl-aħħar bdiet tħalli l-frott tagħha. Sally ħarġet mill-isptar wara sena u 9 xhur u reġgħet ma rettejx fid-dar tagħhomma. Paolo u ħuh Gregory ħadu wkoll il-kastig tagħhom għal dak li kienu wettqu fuq Bobby Borch u eħlu Paolo 15 sena ħabs fil-waqt li ħuh Gregory 20 sena.